Ir-raħala qed iħossu d-daqqa tal-inflazzjoni. Il-produtturi tal-ħalib affaċċjaw numru ta' żidiet fl-aħħar snin. L-għajnuna tal-gvern hija kważi inesistenti u l-pis intafa' kollu fuq ir-raħala. Hekk stqarrew magħna numru kbir ta' produtturi li jinsabu ferm urtati għal fatt li l-gvern donnu qed jgħin setturi oħrajn iżda r-raħala qed jibqa' jinsihom bil-prezzijiet ikomplu jiżdiedu sena wara l-oħra. Din in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-gvern waslet biex il-Malta Dairy Products ma kellix triq oħra ħlif il-żid mill-ġdid il-prezzijiet tal-prodotti tal-ħalib. Minn issa kartuna ħalib kbira whole milk żdiedet minn euro 15 ċentesmu għal euro 23 ċentesmu, żieda ta' 8 ċentesmi. Il-ħalib semi skimmed żied 5 ċentesmi, dan fil-waqt li l-skimmed żied 2 ċentesmi oħra. Il-ħalib tal-benna lactose free il-kbir żdied 5 ċentesmi. Ma' Net News il-kumpanija insistiet li l-prezzijiet ser jiżdiedu biex tinżamm il-kwalità ta' dan il-prodott lokali. Malta Dairy Products ikkomunikat dawn l-aġġustamenti fil-prezz lis-sidin tal-ħwienet u d-distributuri, iżda uffiċjalment qatt ma ġew ikkomunikati lill-midja.